L-eks Prim Ministru Joseph Muscat kontesta l-ordni ta' friżar ta' 30 miljun euro li ġiet imposta fuqhom il-qorti. Dr. Muscat għamel dan permezz tal-avukati tiegħu fejn sostnew li l-ammont li għandu jiġi friżat irid ikun ibbażat fuq dak li hu msemmi fl-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella. Fis-seduta ta' dalodu quddiem l-imħallef Edwina Grima l-avukati ta' Muscat talbu li l-prosekuzzjoni tipprovdi evidenza ċara għaliex ġiet imposta ċifra ferm aktar għolja. Dr. Ismail Bsajla li qiegħed jidher għal Dr. Muscat irrimarka li aktar kmieni din il-ġimgħa sitwazzjoni simili riżultat mal-kumpanija Xakka Grill fejn il-Maġistrat Rachel Montebello ddeċidiet li ma kienx hemm biżżejjed provi biex jiġġustifikaw l-akkużi miġjuba kontrija u illiberata. L-istess għandu japplika għal klijent tiegħu, argumenta Dr. Bsajla. Min-naħa tagħhom l-avukati li qed jidhru għall-eks direttur maniġerjali tal-Allied Newspapers Adrian Hillman argumentaw li ma kien hemm l-ebda evidenza dokumentata kontrih. L-avukati li qed jidhru għal Keach Kembri, Konrad Mizzi u l-kumpanija FSV u Casco Engineering kellhom l-istess sentiment fejn sostnew li l-inkjesta maġisterjali kienet ibbażata fuq suppożizzjonijiet u nieqsa minn provi konkreti. Kien hawn li l-avukati talbu għal valutazzjoni ġdida u ħeġġew lill-qorti biex tirrevoka l-ordnijiet ta' friżar.